Nhar is-Sibt ġiet iċċelebrata l-festa ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta wara li kellha tiġi posposta minħabba ċelebrazzjonijiet tal-Karnival li saru fil-kapitali wkoll. Iċ-ċelebrazzjonijiet għal din il-festa nazzjonali bdew filgħodu b'qudiesa pontifikali iċċelebrata mill-Archbishop Charles Scicluna li waqt l-omelija refera għal 5 doni li jsemmi l-poeta nazzjonali Duncan Bsajla fl-Innu Malti u li huma wkoll 5 doni li San Pawl għallem lill-poplu Malti dwarhom. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President George Vella u l-Prim Ministru Roberta Bela. Aktar tard kru minn dan l-istazzjon niżel ukoll fil-marx tradizzjonali tas-Sija imtella mill-laqda tal-Pawlini bis-sem ukoll tal-banda tas-Soċjetà Fl-Armonika Nazzjonali La Vallette biex jiġbor is-sentiment ta' dawk preżenti, fosthom is-surmas tal-istess banda La Vallette Dominic Darmanin. Hija festa nazzjonali hu, jiġifieri kulħadd ikun jistenna biex jiġi hawnhekk u għall-bidu tal-festi qisna qabel lajt il-kbir. Jiena bħala Belti mill-Arċipierku din hija l-ikbar festa nazzjonali hawn Malta u għalina tfisser ħafna. Festa nazzjonali jiċċelebraw għal-Beltin kollha bħalma niċċelebraw San Domingo, San Agustin u anki tal-Karmnu, 4 festi ġewwa l-Belt, imma ovvjament kulħadd bis-sezzjoni tiegħu. Il-festa ta' San Pawl naħseb hija l-festa ta' missierna il-Maltin. Il-festi kollha ġbieħin mhux dibis jew dik kollha jogħġbuni. Il-qofol tal-festa ntlaħaq bil-purċissjoni wara l-ħruġ tal-vara ta' San Pawl u r-relikwa ta' Drieħ Mirakolus għal pittoroq tal-Belt Kapitali.